Il-ħajja hija dritt. Din kienet lajta li dwiet fit-toroq tal-Belt Valletta minn mijiet li attendew mixja favur il-ħajja, organizzata minn Life Support Network il-ħadd wara nofsinhar. Matul dan l-avveniment tkellmet iċ-chairperson tal-għaqda Mirjam Xiberras fejn qalet li llum aktar minn qatt qabel jinħass il-bżonn li nkunu viġilanti fil-ġlida kontra l-abort sabiex f'Malta l-ħajja tibqa' protett sa mill-bidunet tal-konċepiment tat-tarbija. Dan fil-waqt li b'dispjaċir kbir qalet li qegħdin ngħixu realtà ta' disprezz kontinwu fejn tidħol il-ħajja u numru kbir ta' trabi qed jiġu abortiti taħt il-liġi f'ħafna pajjiżi oħra. Ma tistax tieħu l-affarijiet for granted. Il-mument li aħna nieqfu nitkellmu flok ħajja tidħol f'mewt. Aw min mhux kuntent li f'Malta ma daħlitx l-emenda tal-abort, aw min mhux kuntent. U dan naraw aħna anka l-gideb li jingħad fuq is-social media. Allura aħna nħossu li importanti ħafna li anka biġranet bħal daw affarijiet żgħar li nieħdu gost flimkien inżommu ħaj il-messaġġ tal-ħajja. Mirjam Xiberras ammettiet li l-aħbar ta' tqala kapaċi tkun waħda li ġib toqol kbir magħha, iżda saħqet li l-qerda tat-tarbija fil-ġuf qatt ma hi soluzzjoni. Iċ-chairperson tal-għaqda Mirjam Xiberras fakret ukoll li l-Maltin minn dejjem kienu favur il-ħajja li hu dritt fundamentali tal-bniedem u ebda dritt ieħor ma jagħmel sens jew jista' jitgawda mingħajr id-dritt tal-ħajja. Matul din l-attività tkellmet ukoll Patricia Sandoval li qasmet l-istorja kommoventi tagħha u spjegat aħjar lan ta' din il-mixja. Waqt din l-attività tkellmet ukoll Marta li preżentament qed iċċor tarbija fil-ġuf u wriet apprezzament għal privileġġ tal-maternità. Michela li hija studenta fl-Università ta' Malta qaspet ir-responsabilità li hija ħasset sabiex tippromovi dritt tal-ħajja u tkun il-vuċi għal dawk li għadhom fil-ġuf. Min-naħa tagħha Dr. Daniela Zerafa ifukat fuq l-importanza ta' soċjetà li tilqa' kull ħajja ġdida u tiġi żgurata l-aħjar kura u appoġġ għan-nisa u trabi tagħhom. Fit-tmiem l-attività li għalija attendew bosta żgħażagħ, anzjani u familji indaq lin Malti.